Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor Witch in Witch fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum se niltaqa' ma' Simon Bartolo. Simon Bartolo huwa kittib u drammaturgu li beda l-karriera tiegħu bħala il-kittib u d-direttur tal-grupp teatrali Aleatea. Flimkien ma' Loren Vella fl-2007 ippubblika Sqaq l-Infern li kien l-ewwel ktieb f'dik li saret sensiela popolari tas-sew f'Malta it-triloġija tal-Fiddien. Il-kotba ta' Bartolo jinkludu wkoll Deformity u Kliem ir-Riħ li minnu se naqraw silta llum. Din is-sena huwa ħareġ ktieb ġdid bit-titlu A Seat at the Table dwar l-iżviluppi reċenti fi drittijiet LGBTIQ f'pajjiżna. Id-drammi reċenti tiegħu jinkludu Jiena nħobb inti tħobb, Tikber u tinsa u Ħabbilni ħanirbaħ li aktar tard din is-sena se joħroġ ukoll bħala film. Però ngħaddu issa għal qari tas-silta minn Kliem ir-Riħ ta' Simon Bartolo. Hemmhekk għandek żball, ikkoreġija Kurt li kien ġuvni sabiħ. Il-koroħ dejjem iħossu li għandhom dritt jgħidu li jridu fuqhom infushom. Iħossu li jistgħu jgħidu li huma koroħ mingħajr ma jrabjaw lil ħadd. Imma jekk xi ħadd sabiħ jammetti li hu sabiħ, jiġi akkużat li hu kiesaħ u superjuri. Tix ġustizzja hi. Wejja x'inti tajt, qalt Louis. Mhux ovvja li min mhuwiex ħelu jista' jgħid li mhuwiex ħelu. X'qed jagħmel ħażin b'daqshekk? Ħadd aktar ma kienet jitkellem, lanqas l-alliem. Id-diskussjoni kienet bejn dawn it-tnejn biss, bejn Kurt is-sabiħ u Cynthia s-saħħara l-miġnuna. Ngħidlek kien xi jkun qed jagħmel ħażin, għalilha Kurt. Xejn affattu. Eżatt, qalet Cynthia bitbissima. Bħalma dak li jaf li hu ħelu ma jkun qed jagħmel xejn ħażin meta jammetti li hu sabiħ. Spiċċa Kurt. Iva, ma differenti, bdiet Cynthia. Ta' żgur li differenti, għatalak li ma Kurt. U ngħidlek jien għalfejn hija differenti l-ħaġa. Għax il-koroħ u l-ħoxnin u n-nixfin kollha jħossu li għandhom dritt sagrusanti jikkritikaw lil minnu sabiħ u seksi mingħajr ma jiġu kritikati huma għax huma msiken diġà tagħhom wisq bissi il-ħajja u ma jistgħux jaqilgħu bissi mingħand ħaddieħor. Il-koroħ jħossu li huma b'xi mod aħjar minn ġewwa għax kellhom jiġġieldu aktar u għax il-ħajja hija aktar diffiċli għalihom u aktar faċli għal ħelwin. Imma dawn huma ċuċati. Il-ħajja mhijiex aktar faċli għal minnu ħelu, assolutament mhijiex. Forsi aktar faċli li wieħed ħares lejn il-mera meta jkun ħelu, imma dan ma jgħinx fil-problemi tal-ħajja. Taħseb li tfal iżbieħ ma jibkux bħal tfal il-koroħ? U mhux xorta taħraqhom ix-xemx u tweġġaħhom il-kesħa? Taħseb li wiċċ sabiħ iweġġa' inqas minn wiċċ ċikra jekk jaqla daqqa ta' pon? Taħseb li mhux xorta jkollhom problemi mal-ħbieb u mal-familja żbieħ? Taħseb li tista' tevita li jinfirdu l-ġenituri tiegħek billi tkun sabiħ? Jekk taħseb hekk għandek żball. U inti tħoss li billi jinfirdu l-ġenituri tiegħek għandek id-dritt tweġġa' lin-nies? Waqfitlu Cynthia. Kienet impressjonata bil-monologu tiegħu bħalma kienu l-oħrajn. Imma xorta ma kienx lesta ċedilu u tħallih jirbaħ. Mhux int biss għandek il-ġenituri tiegħek mifrudin. Missier ilu sentejn li telaq mid-dar. Dan ma jagħtikx id-dritt tiġi tajjarni miġnuna u saħħara. Imma lilek jagħtik id-dritt twerwer lin-nies li ġejja l-mewt għalihom. Ir-ribatt ta' Kurt li kien għadu qed jonfoħ wara l-battikata ta' kliemu. Okej, għal is-sur Brinkat b'ton deċiżivu finali. Naħseb li għallum se nieqfu hawn bl-argument dwar il-ġmiel u l-krua. Grazzi ħafna lil dawk li pparteċipaw. Fleħnu kien hemm nota ta' sarkażmu ħafifa li ħadd ma seta' jinjora. Imbagħad l-għallim dar fuq l-aħħar wieħed li kien daħal u qallu: Forsi s-sur Alan Grek jista' jgħidilna għalfejn wasal daqshekk tard u assuma li jista' jidħol bla ma jħabbat u li jista' jpoġġi bil-qiegħda bla permess. Alan inħasat. Tlift il-karozza tal-linja, qal, u seħet lilu nnifsu għax għall-ewwel darba quddiem l-oħrajn kien ħalla jidħol fil-vuċi tiegħu ħjiel ta' xi ftit umiltà u mistħija. U dik kienet silta minn Kliem ir-Riħ. U nista' nistenna Simon Bartolo jidħol hawnhekk. Kif int Simon? Tajjeb, grazzi. Grazzi tal-qajk l-istedina. Grazzi tal-istedina. Kif inti? All right, xejn sħana żejn, all right. Mela. L-ewwel ħaġa li probabbilment tolqot lil qarrej fi Kliem ir-Riħ hija l-forma ta' narrazzjoni li tirreżisti it-tendenza ta' rakkont li jdur ma' persuna waħda jew ma' punt ta' vista wieħed. Tajjeb, in-narratur dejjem preżenti però ma jurix wiċċu ħlief għal erba' kliem biex ifakkar lil qarrej li dawn huma l-ġrajiet kif deru fil-gazzetti u xekk. Issa, nistgħu nelaboraw ftit fuq dan u għaliex kienet importanti għar-romanz li r-rakkont ma jdurx ma' ċentru fiss. Jiena nħobb nikteb b'dan mod, speċjalment fid-drammi tiegħi nħobb li ma jkun hemmx protagonist li jkun hemm xi ħadd li huwa il-main. Fl-istess ħin ikun hemm minnu iktar importanti minn ħadd ieħor bħala fl-istorja,
Imma f'dar romanz partikolari kienet importanti ħafna minħabba li rrid nikteb romanz li jaħdem qisu thriller in reverse. Mhux imut xi ħadd u mbagħad nippruvaw naraw min qatlu, imma nafu li ħajmut xi ħadd imma ma nafux li ma wieħed minnhom. Allura jekk nagħti importanza lil xi ħadd iktar minn ieħor, forsi l-qarrej jibda jissuspettejt mela di, mela da. Allura rrid kollha kemm huma jkunu jkollhom l-istess preżenza u ma nafux minn minnhom ħajmut jew minn minnhom ħajoqtol jew x'ħajġri. Allura dik kienet ir-raġuni naħseb. Issa, il-mewt ovvjament għandha valur tematiku enormi fir-romanz. Il-mewt fil-ħafna manifestazzjonijiet tagħha. Għal-Alan, pereżempju, hija essenzjalment problema filosofika, materjal għat-teorija. Għal Jonathan, il-mewt hija telfa. Għal-Annalise, kif forsi implika jisimha, hija tanalizza il-miġġa tagħha. Il-bidu tat-tikmix, id-dalma fl-għajnejn, fil-waqt li għal Cynthia hija aħbar u ċertezza. Issa fid-dinamika tar-rakkont, però, il-mewt tidher bħala it-tmiem ta' farsa miktuba mill-protagonisti tal-istess farsa. Taqbel? Forsi ma naqbilx mal-kelma farsa, għax għalija huwa romanz traġiku li jimut xi ħadd ta' 16-il sena, wieħed minn daw is-sitta il-protagonisti, però l-analiżi ta' kull karattru hemmhekk dik il-mistoqsija tajba ħafna, għax pereżempju Annalise tanalizza ħafna. Dan romanz ktibtu fl-2009 u din il-karattru ta' Annalise kienet tuħu selfie kuljum. Dak iż-żmien ma kinux jeżistu il-kelma ma konniex nafuha. Imma kienet ħares lejn omma u lejn annita, tara lil annifisha kif ħatkun fil-futur u kif ħatoqrob lejn ix-xuħija u lejn il-mowt. Allura tuħu ritratt tagħha nnifisha kuljum eżatti fl-istess ħin biex tipprova tinnota meta hemm l-ewwel tikmixxa jew l-ewwel xara bajda. Jiġifieri bħala tema hija ċentrali għax huwa murder mystery sa ċertu punt, però xi ħaġa li naħseb il-qarrejja tiegħi jafu illi jiena nħobb ħafna l-misteru l-affarijiet mistura u forsi l-mowt hija l-ikbar ħaġa f'ħajjitna li la nafu meta, la nafu kif u laqas nafu x'ħansibu wara jew jekk hux ħansibu xi ħaġa. Allura huwa l-ikbar misteru. U kien propju dak li eċitani, irrid inkun eċitat fuq suġġett biex niktab dwaru. Naħseb li eċitani biex niktab dwar il-mowt dwar xi ħaġa li hija misteru, kif u meta. Hemm ħafna lokal studju ta' ironija fir-rakkont. Cynthia li tixtieq tkun it-tfajla tal-aħbarijiet tispiċċa it-tfajla fuq l-aħbarijiet. Alan li jrid jistudja s-suwiċidju mill-aspett teoretiku jispiċċa jfassal il-mewt tiegħu stess bla ma jaf. Jonathan u Michael jitku bl-ewwel date falluta ta' Kurt u Annalise, eżatti wara li l-ewwel date tagħhom fallit. Taqbel mal-qarrej li jara l-ironija element ewlieni tar-rakkont, ġala darba jinħassan kif it-titlu kliem ir-rieħ. Iva, naqbel li teżisti l-ironija u hija ħafna, però naħseb li mhijiex essenzjali, mhux essenzjali li l-qarrej jagħti kasa jew jinduna biha. Naħseb li r-romanz jaħdem fuq iż-żewġ livelli għal dawk in-nies li jħobbu l-ironija bħali hemm ħafna momenti ta' ironija li joħroġ ċertu awkwardness kif semmejt tajjeb fil-mistoqsija li qegħdin hemmhekk qegħdin preżenti u hemm l-ironija l-kbira ħafna li sitt żgħażagħ jafu li xi ħadd minnhom ħajjiġi maqtul, ħajmut mewta vjolenti ma jafux min. U l-ironija ikbar li xi ħadd minnhom ħajispiċċa jkun il-qattil bla ma u jew għadhom jafu li x'ħajjiġri. Ġifieri hemm ironiji kbar ħafna. Ma kifet tista' L-ironija naraw anke f'xogħlijiet oħra wkoll tiegħek, ġifieri huwa element li tħobb tuża. Inħobb nuża ħafna l-ironija, anke fid-drammi speċjalment min jiġi jara drammi tiegħi naħseb li dara li nkun ironiku ħafna. Inħass ħafna sens ta' intensità li ġġib magħha iż-żożija li mhix ridotta għal aspetti partikolari tipo s-sesswalità. Hawn Malta għandna storja pjuttost twila ta' rappreżentazzjonijiet riduttivi ta' żgħażagħ u d-dinja tagħhom. Bħala l-kittib ta' Kliem ir-Rieħ, l-ewwel ktieb li rebaħ il-konkors letterarju tal-kitba għaż-żgħażagħ, imtella mill-Aġenzija Żgħażagħ u l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. X'taħseb dwar dan? Di xi ħaġa li staqsawni dwarha qabel, pereżempju hemm koppja minnhom li huma gay, imma mhumiex ċerti. Ma xtaqx intihom iktar importanza għax
kien hemm inqalli stajt għamilt romanz fuqhom biss, hija storja sabiħa biżżejjed biex imma inħoss li kienet tkun daqsxejn unfair għax hemm minn daw is-sitt żgħażagħ jispiċċaw 3 koppji. Koppja straight li kif qed inti d-dejt tagħhom marret vera ħażin, koppja gay li d-dejt tagħhom marret iktar ħażin fil-fatt it's just an awkward kiss, an awkward first kiss, u koppja straight li huma damaged għall-aħħar li qed jippruvaw jiskopru min qed jikdeb u minn. Naħseb kienet tkun wisq riduttiva kieku niddiskuti punt wieħed miż-żożija jew mill-umanità tagħna lkoll li pereżempju s-sesswalità biss jew it-twemmin f'xi ħaġa sopranaturali jew is-superstizzjoni. Naħseb li hemm iktar ma' xi wieħed jista' empatizza mal-karattri, hemm relazzjoni mal-karattri kemm jekk inti tkun taqbel ma' wieħed mill-karattri ma' tnejn, jiena nħossom li s-sitta li huma ishom għandhom ftit minni kollha kemm huma, imma mhux kompletament. Mistoqsija oħra, hemm min jgħid il-kunċett innifsu ta' kidba għaż-żgħażagħ huwa patronizzanti. Ja marbuta ma' din mistoqsija, inti x'taħseb? Ma naqbilx ma naqbel xejn magħha l-ħaġa. I mean tista' tkun, ma kollox jista' jkun patronizzanti, kull ġeneru u kull faxxa ta' età tista' tikteb b'mod patronizzanti. Bħalma hawn kidba li tista' tinħass sessista pereżempju li tgħid dan huwa romanz għan-nisa jew il-mod kif nikteb jiena assolutament mhuwiex patronizzanti fil-fatt miż-żgħażagħ stess u anke meta nikteb għat-tfal u meta nżur l-iskejjel mill-kummenti jkunu kemm ħadu pjaċir li l-ktieb jifhimhom li vera jiddiskrivihom. Jiġifieri qatt ma nikteb jew nitkellem minn xi pożizzjoni għolja. U fil-fatt mistoqsija oħra li għamilt li fil-bidu qed lin-narratur bilkemm jinstema'. Nieħu pjaċir li nħalli l-karattri infushom jitkellmu, allura b'dak il-mod dak huwa l-mod tiegħi kif nevita kompletament li il-narratur ikun padronizzanti, għax propju nneħħieħ mix-xena, nneħħieħ mill-ktieb u nħalli l-karattri ikun xikun l-età tagħhom jistgħu jkunu tfal, żgħażagħ kbar, nħallihom jitkellmu huma stess u dak il-mod ma nistax inkun patronizzanti. Mela, x'kienu l-influenzi tiegħek issa kemm għal kliem ir-rieħ imma anke ġenerali l-influenzi tiegħek bħala kittieb forsi? Niftakar, naħseb li ktib l-influenzani kien meta kont fil-Form 5 rajt Carrie ta' Stephen King. Kittib li illum m'għadniex naqra, sejt narhom kważi l-kodba tiegħu kważi għandhom formula. Ġifieri, imma dak iż-żmien għalija kont kelli 15-il sena kont qed naqra ktib tal-kbar. U issa looking back nara iktar mill-ktib tal-kbar Carrie huwa young adult novel għax dawn ikunu tfal tal-iskola waħda minnhom għandha dan il-poter sopranaturali bħal Cynthia, so nista' ngħid li forsi huwa influenza u kulħadd jara miġnuna wkoll f'dak il-dan. Dak iż-żmien ma konniex ma naħsibx li kellna dan il-kunċett ta' kodba, żgħażagħ, young adult, novels, kien ġast ktieb tal-biża'. Imma meta nħares lejh illum forsi nista' nara influenza li isu kważi tribut għall-ewwel ktieb tal-kbar li qrajt jiena meta kont għadni fil-Form 5. Naħseb li tinfluenzani ħafna l-kitba ta' Muriel Spark, nikkonsidra bħala kittieba li apparti li toġobni ħafna, nammira ħafna, u speċjalment The Prime of Miss Jean Brodie, The Girls of Slender Means, daw il-gruppi ta' żgħażagħ li fil-fatt kif għandna f'dan il-ktieb, illi jinħoloq bond bejniethom illi immur lilin minn ħbiberija, kważi jkun hemm anki mibeda bejniethom u ħafna sens ta' ironija. B'mod ġenerali jiena inħobb ħafna l-kodba ta' Thomas Pynchon li ġew diskritti kultant bħala enċiklopedici li fihom ħafna informazzjoni u forsi minn hemmhekk ġejja wkoll l-influenza li ħafna drabi ma nagħmilx protagonist wieħed jew protagonista waħda li nifresh jista' jkun l-influenza min-naħa tal-fatt li nammira ħafna lil Thomas Pynchon u l-mod kif jikteb dan il-mod ukoll. Hawnhekk għandna xi kodba ta' Edward Carey li ġibt miegħek hekk. Għax sejtuni x'qed naqra bħalissa din hija triloġija li bdejt xi sentej ilu
u bħalissa weħil ta' ġvera għandix nagħmel u qed naqra xi ħaġa oħra. Fil-fatt imisni naqra t-lektib huwa iktar ġdid mill-oħrajn, għadni ma ftaħtux. Hija triloġija interessanti ħafna, again, young adult, dwar hija ambjentata fil-Londra ta' Charles Dickens imma alternattiva fejn hija ħafna iktar gotika u area barra mill-Londra jisimha The Heaps fejn jintrema ż-żibel u l-iskart kollu u daw il-muntanji ta' skart illi jieħdu ħajja li ċaqalqu li jkun hemm maltempati fejn l-iskart isir isu baħar imqalleb u jekk ikun hemm xi ħadd barra jereq fl-iskart u fil-ħmieġ. Ma jinsemgħux attractive meta ngħidha hekk, imma huma kodba li tista' tgħid contemporary gothic fihom ħafna humor u ħafna biża fl-istess ħin li huwa eżattament li nħobb. Ma tantx kelli kodba, ma tantx stajt inġib kodba x'jiena iktar nuża il-Kindle, jiena inħobbhom il-kodba, ma jieħdu ħafna wisa, joqtlu ħafna siġar għalihom, allura xi ftit snin ilu qlib tal-Kindle bħalissa l-ktib li qed naqra huwa Call Me By Your Name. Ħafna nies qaluli li l-film, rajt il-film naħseb xi ftit wara l-miliet rajtu. U kulħadd qal li l-ktieb aħjar, però mhux qed naqbel, wasal f'nofsu u l-film ġobni iktar. Okay, interessanti, vera sortu bil-kontrat. Tajjeb, wasalna ftim l-intervista. Grazzi. Grazzi lilek. Grazzi. Nirringrazzjaw likom tal-segwejtuna, narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ.